Iż-żewġ abbozzi ta' liġi u 3 avviżi illegali mresqa mill-Gvern se jqirdu kważi l-protezzjoni kollha tal-ippjanar u jiftħu l-bibien għal mewġa ta' applikazzjonijiet minn żviluppaturi biex ikollhom iktar art tal-kostruzzjoni jew biex jintensifikaw l-iżvilupp għal profitt personali tagħhom. Dan intqal mill-laqdiet ambjentali li t-tnejn inġabru quddiem l-Awtorità tal-Ippjanar b'messaġġ ċar li l-Gvern għandu jirtira l-liġijiet tal-ippjanar kif ġew proposti, xi ħaġa li anke l-Partit Nazzjonalista ilu jisħaq fuqha sa mill-bidunet. L-abbozz ta' liġi 144 jagħmilha ħafna aktar diffiċli biex wieħed jappella deċiżjonijiet tal-Awtorità tal-Ippjanar. Barra minn hekk it-tliet avviżi legali se jirregolarizzaw kull żvilupp illegali mingħajr ebda limitazzjoni fuq it-tip, il-post jew id-daqs. Huwa ċar li dawn il-liġijiet mhuma xejn ħlief lista tax-xewqat tal-iżviluppaturi saħħu laqdiet fil-konferenza tal-aħbarijiet organizzata it-tnejn. L-istess qdiet qed jibqgħu jitolbu għall-irtirar immedjat tal-abbozzi ta' liġi u l-avviżi legali. Dan għaliex ma tistax issir konsultazzjoni dwar liġi li hi fundamentalment difettuża, malizzjuża fl-intenzjoni tagħha u li ma tistax tissewwa. Huma jridu wkoll l-introduzzjoni urġenti ta' miżura li tissospendi x-xogħlijiet ta' żvilupp approvati mill-Awtorità tal-Ippjanar waqt li jkun għaddej appell permezz ta' emenda għal liġi eżistenti u l-pubblikazzjoni ta' white paper biex titnieda konsultazzjoni ġenwina dwar riformi usa tal-ippjanar li Malta verament teħtieġ. Fid-dawl ta' dan kollu ma sejħu protesta nazzjonali għal nhar is-Sibt illi ġej. Il-protesta se tibda fl-10 ta' filgħodu minn quddiem il-qorti.